Mela vassalli u riċerkaturi. Mawx persuna aktar minn vassalli li n-nies jistudjaw. Żgur, laqas Lavallett ma jibdiex ma vassalli. Imma l-ewwel darba li xi ħadd qrah ikkundannah. Missier il-letteratura Maltija jiddeskrivi x-xogħol ta' Vassalli, traduzzjoni tal-Vanġeli ta' San Mattew, bħala dak li żera iż-żerrija ħażina li kienet għadha tinżera fi żmienu fl-1895. Bdejna bit-tajjeb, le? Jiġi Nino Cremona li xprunat minn Dunkarm jibda jirriċerka fuq Vassalli wara li iltaqa' miegħu wiċċ imwiċċ. Kif tista' tiltaqa' ma' bniedem wiċċ imwiċċ wara li jkun ilu mejjed 100 sena billi taqra l-grammatika tiegħu u d-dizzjonarju tiegħu. Ir-regoli tat-tarif issibuhom kollha fil-grammatika ta' Vassalli. Kollha. U Nino Cremona bil-forsi li nġibet lejh. Beda jistudjah felu il-100 sena eżatt. Vassalli miet fl-1829, iċ-ċentinarju. Fil-fatt, Dunkarm, fil-waqt kellha tkun bis-sink. Fil-waqt li Dunkarm jilmenta li ħadd ma fakkar lil Vassalli. Bil-maqlub 100 sena wara, raġala 200 sena mejjet u kellna lil professur Franz Ċappara jippubblika l-biografija Vassalli, kif jinbidlu iż-żminijiet. Dawk huma żewġ ċitri illi għandna l-Arkivju tal-Università, waħda miktuba fid-29 lill-Katedral tal-Anglikani Nino Cremona jsaqsihom dwar id-difna u l-oħra lil Ettore Rossi dwar l-istudju ta' Vassalli fil-propaganda fide. Ettore Rossi li kien joqgħod Ruma u ħallih bla tweġiba. Għax dak iż-żmien kien qiegħed jiġi trasferit l-arkivju kollu għal Ġannikolu, għall-Urbanjana. Kif nafu li kien hemm Dunkarm wara l-biografija ta' Vassalli għax jgħidha Nino Cremona mingħajr ma jsemmih imma jirreferi għalih. Jgħid li huwa id-direttur ta' il-Malti l-editur Dunkarm illi qalu b'doħroġhom ftit ftit. U hekk kif nagħmlu llum, le? Illum kull min jippubblika xi ħaġa jibda jippubblika fis-Sunday Times. Meta jara li huwa wasal iż-żmien jaqgħadha. Sakemm tiġborhom fi ktieb qallu. U fil-fatt Cremona ippubblika l-ktieb fis-37, imbagħad reġa' ippubblikah fl-40 b'traduzzjoni ta' May Butcher li fiha tarif ġdid, aġġornat, edizzjoni mkabbra bid-dokumenti traskritti, ordni aħjar bil-kapitli. Fil-fatt Vassalli and His Times mhijiex sempliċement traduzzjoni bl-Ingliż, imma wieħed irid jaqrah ukoll għax fih tarif ġdid. U Dunkarm jaqlaħħa fuq rasu. Dan ir-raġel li jħobb lil Vassalli dan il-Monsinjur. Allu inti qed jiktiblu Monsinjur ma hu xejn ar minn Monsinjur kif jitkellem fuq Monsinjur. Allu ma tafx inti li dak ir-raġel li intom tant qimu l-Vassalli kien imħallas mill-Protestanti u waqqaf ir-Reformed Church of Malta, mu veru xejn, u li miet barra mill-Knisja veru għax kien poġġut. Dik hija il-front page tal-Malta. Ovvjament jattakkaħ personalment il-Dunkarm. Jgħidlu inti Dunkarm ħa tagħmel bħal Vassalli. Ġejb in-neoloġiżmi. Tagħmel edizzjoni ġdida ta' Katrin tal-Imdina ta' Dwar Dukakija, dik illi tgħiġet filgħodu u mitilha wara nofsinhar romlot. U ġejt tikteb id-daħla dik li ngħidu la introduzzjoni, x'ħassej Dunkarm meta ktibt id-daħla fuq Katrin. Attak li kien. Kien hemm tnejn min-nies illi issagrifikaw ħafna mir-riċerka tagħhom u tawa lil Ninu. Ġużegat kien storiku bil-bajtu l-ġobon. Ġużegat mhux magħruf daqs l-istoriċi l-qodma għax kiteb bil-Malti biss. U kien jikteb bil-Malti biex jaqla l-flus għax qabel ma jippubblikhom f'rivisti akademiċi bħal dawk tal-Akkademja kien membru ewlieni tal-Aqda tal-Kittiba tal-Malti. Kien jadurah Nino Cremona, kien sinjurun. Kellu fabrika ta' tqiq ħaż-żebbuġ. U
kien mar joqgħod il-Furjana biex kun qrib tal-biblioteka, dan kien iffissat, jorqod hemm kien imissu da biss. In-noti tiegħu waslu għandna u dat-tarif nafuh minn noti għax qegħdin għand Patrick Formosa b'Kirkara u nafu x'taħ. Interessanti, dan kien jippubblikhom fil-gazzetta biex jaqla xiekol fil-fatt l-istess artikli. Pereżempju għandu l-istorja tal-edukazzjoni f'xi 40 paġna tal-gazzetta. Wettinger u Fiorini jistriħu fuqu meta jiġu għal-Medjuevu. U dan kien jaqla xiekol mill-gazzetti, jikteb l-artikli fuq bosta awturi Maltin pal Ludovic Mifsud Tommasi, De Soldanis, ħlief fuq wieħed, fuq Vassalli tagħna għax kull ma kellu taħlil ħaddieħor taħlil Ninu u ma qalax flus minn fuqu. U li huwa Charles de Sullavi, assis kattoliku li kien Londra u li seta' jibgħat it-tarif fuq iċ-Church Missionary Society li kien hemm Londra fit-tletinijiet lil Nino Cremona. Illum dawn id-dokumenti jinsabu Birmingham u jinsabu f'kollezzjoni li veri għal qalbi għax jisimha Cadbury Collection. Araw x'tip ta' materjal ġużi gatta dal-il Ninu. Petizzjoni biex fl-1795 iwaqqaf skola tal-Malti u f'din l-iskola jintalmu regoli ġodda tal-ortografija eżatt kif nikdbu aħna illum. Per eżempju, jgħid nikseb mhux ħanibqa' niktiba N-I-X-E-B għax kull ħoss irid ikollu itra mela N-I-K-S-E-B. Kif nikdbu aħna? Meta ġi għal-biografija jkollu jammetti Ninu illi kwart mill-ħajja ta' Vassalli ma jista' jgħid xejn fuqha. Da kif ħanikteb biografija u kwart minn omor ta' bniedem ma nista' ngħid xejn għax ġie eżiljat Franza. U ma kellux materjal, propjament sabulu materjal. Imma qalulu biex nittraskrivuh l-ewwel titħallasna u ma fdomx. It-tajba mhux hekk. Il-waqt li qed jikteb il-biografija. Kien hemm ħadd ieħor li sab il-materjal minn Franza, Ercilio Michel, dejjem jippubblika fl-Arkivo Storico di Malta. Allura l-Maltin kienu jafu bih Ercilio Michel meta Cassola sab il-Valliċeljana bis-saħħa ta' Ercilio Michel għax kellu artiklu fuq il-manuskritti marbutin mal-lingwa Maltija li hemm f'Ruma. Bekk ħareġ ir-regoli per la lingwa Maltese, imma hawnhekk fettilu dal-mniel ta' Michel jippubblika fl-Arkivo Storico di Korsika u bqajna ma nafux bih. U waqt li qed jitkellem fuq Vassalli ġifieri imsemmi b'ċertu saħħa f'dokument minnhom Michele Vassalli. Michel għadu ma jafx dan Vassalli minnu. Fil-fatt Vassalli meta kien Korsika kien jgħallem il-Latin. Wara Cremona miet fi 72, importanti d-data tal-mewt ta' Cremona, miet fi 72 mela ma laħaqx lil Karmsant bl-artikli tiegħu jew lil Franz li smajna llum. Ikkonna dawn ir-riċerkaturi ewlenin għax mhux huma biss kien hemm oħrajn. Kien hemm Patri Dwardu, kien hemm Paolo Catania, Lawrenz Kakija. Imma meta nsemmu lil dawn in-nies, dawn huma nies li kitbu artikli jew wieħed imma importantissimi tant illi Franz jispiċċa jtraduċih mill-Franċiż għall-Ingliż u tippubblika fis-Sunday Times. U x'vera. Jew inkella aktar artikli. Per eżempju Duncan Sant. Jiddokumenta li l-Vassalli jistudja s-sapjenza biex isir qassis. Isibu rreġistrat. U mbagħad Joxa, ovvjament, kien biblista dan Duncan Sant, allura Joxa jistudja lil Vassalli bħala traduttur tal-Vanġeli. Seħibna li isib dokument li Vassalli rebaħ il-premju tal-Arbi, isib li sefer Ruma wara li prova jidħol is-seminarju tal-Imdina ma kien full-up. Imnalla kien full-up. Umbagħad induna Franz induna illi Vassalli qed jikkwota sentenzi sħaħ minn Cesare Beccaria fid-daħla tad-dizzjonarju. Seħibna Karmenu
jgħidilna kif iffinanzja l-pubblikazzjonijiet tal-grammatika, kif iffinanzja billi kien ifotti flużin tal-qoton, bekk nafu. Kien ifotti flużin tal-qoton meta jibgħat il-qoton minn Ruma għal Malta, jgħidulhom illi hemm 8 kilos isibu 7 kilos u nofs u jtellgħu il-qorti. U fl-inkartament tal-kawża tal-qorti jgħidlek fejn kien joqgħod, kemm kien jaqla flus, għalhekk ħarġhom minn butu l-grammatiko d-dizzjonarju. U fil-fatt waħda minn dawn li tal-qorti jgħidlek illi Vassalli kien joqgħod fl-istess binja tal-avukat Giuseppe Elia Paċ li wara ftit snin dan kien avukat eżiljat minn Malta darbtejn. Wara ftit snin sar Ministru tar-Repubblika Franċiża, Ministru tal-Intern. Ħawwel anke l-Arblu tal-Libertà f'Ruma. Interessanti hu li jsib waqt wirja sempliċi wirja ra kemm ma trittati bis-sieq xejn. Dan għamel wirja, ħanħallija l-wara ġejja l-slide. L-oħra, fl-imblok isiblek petizzjoni li żebbuġin ħabtu għall-librerija privata u ħarbtulu il-cards tad-dizzjonarju. Dan meta kien jagħmel dizzjonarju mhux kien jaqbad pitazz u jibda jikteb siġġu, imbagħad jikteb tsuntir u jfissirha, imbagħad jiftakar fil-kelma qarblu u ħajmel lavleġġa kif kien jagħmel De Soldanis. Dan kien jagħmel il-kartonċin u jekk jiftakar kelma oħra kemm jibdilha l-ordni. U żebbuġin kellhom bżonn jisparaw, kellhom il-porvli imma ma kellhomx il-karta. Setgħu marron tal-photocopies. U jitolbu l-cartridge paper, għax hekk ngħidu la cartridge paper. Insomma mhux ħanajt lilek għax inti sal-espert tal-esplosivi. Imma daw ħarbtulu librerija u jgħidilna bil-manuskritt Pentateuku Sammaritan li ġab mill-Barberini, inkredibbli. Imma s-sabi ħadu ġej, kif jgħid seħibna Freddy Portelli. Dan huwa l-aġent tal-bidla. Din il-grammatika li sab Carmenu Bonavija waqt wirja talubhom il-kopji kollha li kellha l-Biblioteka Nazzjonali. U dejjem ħarġulu 3. Għallhom kif hawn 4? Qallu għandek 3 grammatika mhux grammatika, kieku inti Michael Buħaġar x'kont tagħmel? Mhux taċċetta. Issa għandi 3 kopji. Ir-raba' waħdejna xi rida ma mhux Carmenu Bonavija, dan kien raġel rasu jibsa ta' għallhom ir-rida u tawielu. U beda jaqbes, timmaġinaħ jaqbes il-Carmenu x'ma jaqbis. Grammatika ta' Vassalli bl-arma ta' Deroan, dal-aġent tal-bidla dan. Dan huwa r-rivoluzzjoni. Iħobb ir-rivoluzzjoni Franċiża bid-deb din. Xi ġmiel. Għalhekk ma ħarġuwiex għax kienet qiegħda ġo steel cabinet il-biblioteka l-belt. Issa ġej quiz. Bħal dak li jagħmel Manuel bil-mistoqsija kif ġibilu tajba tirbaħ pizza. Ara ġejja. Il-Gazzetta Malta tikkwota djarju. Dan id-djarju dak iż-żmien kien Londra. Xtratu Heritage Malta fid-disajnijiet. Meta kwotaw kien Londra dan id-djarju. Aktarx miktub minn Saverio Marchese. Jgħidlek illi Vassalli ħareġ mill-belt, ħareġ minn Bib il-Bombi x'kien hemm bib wieħed. Saru 2 wara. Jgħidlek ħareġ Vassallo tagħna. Ajjutante della Gwardja Nazzjonali Maltese qegħdin taraw dik il-linja l-ħamra hemmhekk. M'intix ħadd merija gazzetta dejjem tajt il-verità. U x'veru. Sekkemm isibu Carmenu Bonavija fil-Museum of Fine Arts, Goldsher Foundation. Melissa warrabna il-gazzetta u monna fuq il-manuskritt. U veru miktuba ta' fi 28 ta' Settembru ħarġu għal-kampanja ħafna nies tal-Altaċetu kien jgħidulhom Ġwan Mamo, Altaċetu, il-klassi l-olja, il-Baruni Gallia, Asteria, u xi anke ħareġ ukoll non so come, ma nafx kif. Dan il-filo Franċiż, dan il-Ġakobin, Vassallo tagħna. Skont il-gazzetta. Ajjutante della Gwardja Nazzjonali, ħanara kemm tafu taqraw.
Veru, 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 ara, ajjutante, tara dik il-qa, anka l-qu veru jew, anka tem, ajjutante dik. Della, strahem della u koll, jaf jaqra da bomba. Gwardja veru, gwardja għandek għara, għandek u għandek a. Nazzjonali, alla mamila. U Maltese, għandhom, sewa. Sewa. L-ajutante della Gwardja Nazzjonali ma kienx jeħlif autore della grammatica maltese. Dejjem tajjeb li temnuhom dak li jgħidu l-gazzetti. Jiġi Giuseppe Sarpolicino u mela il-battal ta' Nino Cremona fuq l-qagħda fi Franza. Seħli jaqta' qalbu, kien anke mexxa teżi ta' Paolo Paċ fuq l-qoton ħadd ma wieġbu minn Franza, imma mbagħad isib ktieb ta' tmien faċċati u hemm miktub illi jwassal lik l-aġent. Jiġi l-amblondi, artiklu wieħed, imma bomba jgħidlek fi Franza Marja tiegħha l-bidja stana imma mbagħad tilef kollox. Allura ġi Malta eri talab lill Ministru tal-Interni ħallaslu anka il-passaġġ lejn Malta x'ma kellux flus għall passaġġ u lanqas ħwejjeġ ma kellu. U l-Franċiżi menuħx għax qolu l-ewwel ngħinu lil ta' ġewwa. U wasal li jistqar li safa vittma dan ir-rivoluzzjonarju. Safa vittma 3 darbiet ta' rivoluzzjoni Franċiża tilef il-Katedra tal-Arbi f'Ruma, tilef ġidu u wara Waterloo tilef il-Capital Investit fil-bidja. Cremona fil-biografija jatina tarf jgħidilna isma' jgħidilna meta Panza Vecchia kien segretarju tal-Kunsill tal-Università. Vassal li daħal jgħallem tarf tagħna u badda s-senjur ta' hawnhekk ta' ma' ġemna hawn ta' qudiemi. David għamel teżi ta' Malses fuq Panza Vecchia ta' parsi kitbilna fil-proposta li ħajamela fuq Panza Vecchia imma moħħu kien fuq Vassalli. Kienet wertit jew. U xi jsib? Fost 40,000 folja jew nkella 144 manuskritt isib dettalji straordinarji fuq il-konġura kontra l-ordni, kemm kien hemm nies involuti, l-arrest, il-proċess, il-frame-up, għax il-frame-ups mhux illum biss isiru minn dejjem. Nafu min kien mar jeddu minn wara ħajt tal-injam. Isibilna tarif fuq l-qagħda ta' Vassalli f'Korsika u jisibilna tarif fuq it-twaqqif tal-iskola. Mhux hekk biss, isibilna meta Vassalli kien il-ħabs f'ċella iżolata u missier Panza Vecchia nsert tal-ħabs ukoll għax fotta fl-imbit. Bih imbit most. U qalhom uħorġuha jikol magħna dan ir-raġel għall-menu. U ħanalqu. Jiena ferħan illi aħna li naħdmu fuq Vassalli għandna spiritu sabiħ ta' ftuħ. Meta tinstab xi ħaġa, nieħdu pjaċir naqsmuha ma' xulxin. Paolo Catania mhux tal-li jsib 3 itri fuq Vassalli fil-parroċċa mibgħutin lill-kappillan tan-Naxxar, tal-li jsib il-prospett tad-dizzjonarju tal-1820. Kellu joħroġ dizzjonarju mill-Malti għat-Taljan, għall-Franċiż, għall-Ingliż, imma mhux għall-Latin. U naħa l-oħra għandna li Carmelo Bonavija qed jgħidilna dik li Joe Borci sejħilha il-bomba nitroġena għax aħna hekk aħna ftit barokki. Il-famuża petizzjoni ġew. Il-petizzjoni biex Vassalli jaqla l-flus minn Hastings għax ħabtulu għall-librerija għaliex Hastings il-gvernatur kien qal kull min ġarrab xi ħsarat fi żmien l-imblokk aħna ħanatuh kumpens. Sewwa? Issa hawnhekk xi ppubblikajna. Bis-saħħa ta' Oliver ħarġu l-istudji miġburin fil-Journal of Maltese Studies fit-93. Bis-sem tal-istitut ma nistax ma nsemmix l-Albert. Albert, dawk il-fondi li kienu ipparkjati għal-laboratorju u żajnihom aħna tiftakar. Ma jimpurtax għalik hux minna hekk. Missa għadda żmieni preskrizzjoni assoluta.
Anka u irtira ma tista' tagħmillu xejn bekk qed tiftaħħal issa. Għandek id-daw ġdidu l-edukazzjoni għall-illuminizmu. Jarġa' tisemu d-dipartiment bil-biografija ta' Franz u bil-ktieb ta' David. Imbagħad ta' tisema l-Akkademja ktieb wieħed b'29 kontributur differenti. Kull meta tinsab xi ħaġa fuq Vassalli, aħna sigrit ma nżommuhx, naqsmuha flimkien. X'istana x'naqbad ngħid iktar, aħna fidili biżżejjed biex nieħdu pjaċir niskopru xi ħaġa ta' 200 sen ilu. Veru? Grazzi ħafna.